L-omiċidju doppju ta' tlieta filgħaxija fiż-żona tal-Kunċezzjoni fil-Baħrija, limiti tar-Rabat, ġie solvut mill-Pulizija fi kważi satejn mindu seħħ. Dan kif Carmelo Ċantar magħruf bħala id-Durga ġie arrestat f'kumpless tax-xiri fil-Mosta għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija. Dan l-omiċidju tlieta seħħ xahar eżatt wara l-ewwel omiċidju ta' din is-sena, dak fil-Bidnija fid-29 ta' Ġunju li għadda. Dakinhar Ġan Paul Busuttil, raġel ta' 53 sena, inqatel wara ħabta bejn mutur u karozza li eskalat f'argument li wassal għal delitt. Dwar dan il-każ il-Pulizija arrestat lil Mohammed Hamdam li diġà tressaq fil-qorti u baqa' jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. B'hekk ifisser li żewġ omiċidi li seħħu din is-sena ġew solvuti mill-Pulizija. Sanittant jirriżulta li kull omiċidju li sar mill-2018 il hawn ġie solvut mill-Pulizija. Dan joħroġ minn tarif li jingħata fil-Parlament f'Mejju li għadda mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt li wieġeb mistoqsija tad-deputata Laburista Davina Sammutħili. Waqt li bejn l-2018 u l-2024 kien hemm 33 omiċidju, dawn kollha ġew solvuti. Bit-tnejn li seħħu din is-sena s'issa ifisser li fuq 6 snin u nofs ġew solvuti 35 każ b'kollox mill-Pulizija.